Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-għajt l-istedina tiegħi. Grazzi lejlek sajan. Mela, tigwidani naqra l-ewwel esperjenza hekk li ġratli. Mela l-ewwel esperjenza tiegħi niftakar kelli jsu 5 snin u konna nexu fid-dar l-oħra u minn taħt it-tarax dejjem kont nisma' qishom swaba ifaqqgħu tan-nies. Kont nismagħhom mhux ħaġa ta' kuljum, imma kont nismagħha Viċin il-ħoss ta' swaba tan-nies ġifieri. dak il-ħoss. U kont ngħidlhom kont ngħidla possibbli bħal feġi qatt ma smajtu tal-ħoss. Għadlek naħseb meta nixxelu nitfu switches tal-ħajt. U ma kienx minnu. Għax kont nisimgħu u kont ninduna. U iktar ma nqarreb taħt it-taraġ, iktar jiżdied il-ħoss. U semmek jisni l-ewwel ħaġa li issa tgħidilha. U kemm damek da? Jew iħin kollu kien ikun jew? Mhux kuljum, imma meta kien kont nisimgħu il-ħoss kien jagħmel 20 minuta bejn wieħed u ieħor. U naħseb għamilt 7 xhur nisimgħu. U ma bqajx nisimgħu iktar, ġifieri da ma nafx kien fil-verità. U ħinijiet differenti jew dejjem l-istess? Le, dejjem filgħodu kien jisu għal-qabel nofsinhar għax niftakarhom mbagħad konna nieklu. Interessanti. Sar ġurnata tal-lum ma nafx kien dal-ħoss. Dak li nistajn, dak li viċin ta' swaba jfaqqaw tan-nies. U x'kax, mbagħad kif? Mbagħad ma bqajx nisimgħu iktar. Meta kbirt naqra oħra, jisu kellha 6-7 ma bqajx nisimgħu iktar. Kellek xi esperjenza oħra wara jew? Ejja, mbagħad meta kbirt għandi iktar esperjenzi hija. X'kif kienet it-tieni esperjenza tiegħek? It-tieni esperjenza tiegħi naħseb meta konna mmorru Ghost Hunt. Konna Manuel Island, konna grupp ta' xi 8 u jien kont l-aħħar wieħed. U hemm taraġġ, xi 3 solari gwarigor u bdejna nisimgħu in-nies jokorbu blu ġieħ. Jien smajthom ċari. U meċċej, imma kulħadd waqaf u kulħadd samagħhom nies jokorbu blu ġieħ hemmhekk ifhimni. Post antiku kien jintuża bħala sptar ukoll. Bħala esperjenzi mbagħad darba l-isptar tal-imtarfa talna 3 jiena u 2 oħra kien fi frar fix-xitwa xi nofs il-lejl kien talna u hemmhekk nafu bl-amment. Trom issejja warajja u insomma bdejna nitlu, kelli l-kejtometer u hekk. Kien hemm f'żoni partikolari fejn beda jixel iktar minn postijiet oħrajn. U fejn minnhom niftakar ħriġna minn ġotieqa. U qed nisimgħu tfal ikantaw il-lingwa jekk tgħidli x'inhi, ngħidlek ma nafx, imma qisha viċin tal-Latin. U bdew jgħidu ħafna. U kellhom id-dwal qisu id-dawl ta' head torch. U l-sabiet ma jibqgħu iqarbu lejna nitfu tagħna x'aħna konna bil-head torch għax għindunaw bina. U jqarbu tilhom itfu. U waqfu tul 20-30 metru. U dwal kien 4 bozzot fejn xulxin. U ta' qoddim kien iktar għoli, ġifier ta' qoddim kien isu adult. Waqfu. Aħna waqafna tilhom issejja warajja. Dorna, tlajna tittija, rġajna u mxejna tul 20 pass mhux iktar. Jien għadni mhux qed niklikja. L-imtarfa f'nofs il-lejl, naħseb it-tfal mhux qed toħroġ hemmhekk jiena. U sieħbet fuqi, ħarisna lejn xulxin u klikjajt. Mort lura u jisu qatt ma kien xejn. Imma rajnihom it-tlieta li aħna.
Ġifiri ma mbattek sparixxa. U kien hemm kwit perfett sajjan. U dak kol ma mxejn 20 pass. Dort, tħammur nara fejn. Mux forsi jagħmlu bħalkom u tfawwiċċu torċu wkoll. Jista' jkun. Prova nsib xi ħaġa loġika x'dik ta' taħt it-tara ċorra tagħmel sens għax tfaqqa il-da. Jekk smajtu xi ħaġa Manuel Island li jana kif naqbad qed ngħidlek ta' falxix għax tipprova tagħmel sens ta' kollox, fimta? Ta' Manuel Island interessanti għax għandi ħafna esperjenzi u waħda mill-esperjenzi hija li kien hemm persuna wkoll l-istess ma xi ħadd isu jgħajjat. Fimt? Nies aħna smajna jokorbu, hekk nies. Ma di sa hemm tikka ta' spjegazzjoni forsi nafhamlu bħalkom, ma nafx qed ngħidlek jiena. Dik imma bqajt veru baqgħet at the back of my mind, għax daw x'jienu daw. Għajja ta' tfal ikantaw isom bil-Latin. U kemm kien hemm kollox hekk total? 5. 5. 4 isom l-istess tul u ta' qoddim kien jew twil jew adult, għax kien iktar għal id-dawl. U dawn normali taħt torċ kien jew Dik li rajs dik jista' jkun hemm spjegazzjoni għal jamma tnejn l-oħra u ma nagħdif fix li fehm. U x'kellek iktar esperjenzi? U darba kontri qed fil-Land Rover ta' siebex jiena għandi vizzi waqt li inkun regab ma' xi ħadd norqod u x'inqom tetlu wara għalli ġara bħal spjaċ qed ma rajthomx ix tfal. Qasmulek għalli x'inti tara. Jien rajthom imma. Issa kux immaġinazzjoni ta' moħħi ma nafx. Dik hija stjari okej. Ġiet tfal 8 feet u baqgħu deħlin rajt ruġu ħajta sejjaħ Witeline fil-bypass ta' Witeline taħt il-kurċi fiss. Aha. Emmek il-post eżatt. Arrejt, naffej. Ġifri fehem dik it-trejqa li tagħtiha żejtun u hekk. Maħna konna telajna l-ħazzabbar. Aha. Le, mhux għaż-żejtun. Hemm tela li tagħtiha żonqor imbagħad. Alright, naffej. Da tinsemmilek ħanejlek isu. Hemmhekk għandi storja tagħha naħseb ġieli smajtni nirrakkonta. Li mhijiex. Kien hemm orb u daħlet ġodar ta' waħda. Ejja, ġiri smajtek. Dik fil-bidu ta' Marsa Skala. Tfarrajthom ċarin. 8 feet. Ekku għaw ġol ħajt. Siħbu għalli ma nafx hija da ġinti tara. Mekk dik waħda mill-ewwel nies li t-tifel tagħha kuntattjani kien fil-bidunet, ġifieri li bdejt nagħmel xi ħaġa. All right. Interessanti. U jien nemmen li x'nara jien ma tarax inti anke jekk nistgħu nkunu flimkien. Waħed dik hija reoccurring għax eżempju meta tara meta kien mar Madonna x'kien jismu għal kien hemm senator Amerikan u bħalissa Madonna Reeds. Senator Reeds kien mar Skywalker Range ġifieri u kien qed bil-qiegħda ma mdawwar bin-nies ġifieri fuq mejda u beda jara xi ħaġa ddur u l-oħrajn ma bdewx jaraw. U hemmhekk id-dakinhar iddeċida li jagħti l-fondi biex isir, ġifieri hija xi ħaġa komuni li eżempju inti tara u jiena ma narax. Fimta? U qed inkunu qegħdin fl-istess. Nemmen li mhux kulħadd sensittiv l-istess. Mhux eżattament. Iktar qiegħda the other way around, iktar pereżempju il-fenomenu jattakka l-iktar il-min ikun dajjef bħala jiena nibża, ġifieri naqa' pusi. Imma minn eżempju minn ikun naqra pusi jekk bħali ġifieri jaf isma' jitara da jibża allura ħnipprova. Ħana ċans, jien meta kont żgħira ma kon nibża midlam ħafna ġifieri. Hija normali. Nibża. Mara mbagħad ma naf ġertu għos ħansu hekk. Ma tantx kont niddejja, kont immur fil-ħodu biex nara l-post fl-ma kondizzjonijiet u mbagħad konna mmorru flaxija. Inti mbagħad għandek esperjenza qawwija. Ejwa, jiena lejja di. Taħseb li jiġu l-oħrajn jgħidu għax dik kien interessanti ħaġa. Se nipprova ngħidilhom għax ġa kien hemm ngħidtilhom u qalu li nissi hekk imma għidtilhom. Anzi għamilt koraġġ tad-doluri. Alla jiena fim. Di l-esperjenza li hija prova ċara illi aħna mhux weħedna. U kieku stess weħedna f'dak kobor kollu ma tagħmel sens li aħna biss allura. Da 2012 konna camping, konna ċemiterju tal-Kalkara imma konna mal-baħar isfel, konna camping. Ġifir fej armaw tal-iskawt u hekk jew ma nafx. Da eżatt mal-baħar, iċ-ċemiterju tal-Kalkara tal-Pesta.
Alright, okay. Taħtu, ma li ma konna camping 3 tiem 2012. Saħmat nitkelmu hekk taf kif il-mat il-wieħed minn sabi ħares il-fuq. Imbellaħ. Għetlu x'ġaralek? Għalli dik x'inhi hemmhekk. Ħaresna kollha. Issa di aħna rajna UFO għalija. Tgħidlint minn biex tgħid UFO ma vettura tal-militar mi żgur. Il-fuq minna kienet qisu 5-6 solari enormi. Il-qiegħ tagħha issu iktar midlam. U naħseb kien kbir 100 metru il-qiegħ tagħha. U beda jixel isu forma ta' diamant minn nofs għal-ġnub, il-qiegħ tagħha. Tistakarmi? Dik l-esperjenza li kien għalli wieħed għalli ra xi ħaġa għaddejja jisa skorfina sawda aktar midlam. Kont batlek voice message. Sawda jisu skorfina għalli kien. Disa kaxxa imdawra biex tifimni, tixel u Jisa diamanti ġifiri. Eżatt. Mela, Tom DeLonge fi 2018 tella video ta' xi ħaġa bħalma tispjega le, iktar kien 2021, 2022 kien. Tella post. Konna ġabdejna bil-podcast, kemm jiena bil-podcast? 3 snin ma 2023. Post ta' xi ħaġa kif qed tiddeskrivi inti issa nfittxa u dana u ntellawa. Maqrut, forma ta' maqrut. Tiftaħ u tagħla, għamlet xi 40 sekonda żgur fuqna. Jiena ċassajt u ħadd m'għandejn ruħu jiġbed viti għax anke li rajnija qisna qasridna nemmnu fl-istess ħin. Jiena mbagħad iddif naħseb UFO di. Blaħos xejn u kbira li ħtaħħa kif qedlek 100 metru u dak kienet xi 5 solari fuq minna. Miexja bil-modek sakemm marra tad-direzzjoni lejn ix-xajra biex tifhimni. U għalada kienu ġabuha fuq xi gazzetta 2012 f'xi Lulju kien ix-xahar. Ostja. Dik bħajnt impressjonat sal-lum ġifieri. Interessanti. U wara kellek xi esperjenzi wara li rajtu? Kellik ta' UFOs. Le, wara li rajtu l-UFO da kien kelkom xi esperjenza? Le, dawk it-3 camping li għamilna din, ġiet out of the blue di ġifieri, asmajni ġej. Minn sieħ bindunajt. Astja. Di vera fa kien interessanti. Nixtieq pereżempju nara l-perspettiva tal-oħrajn ukoll kif kienet, anki eżempju kienu jridu jintaqgħu miegħi fil-privat għax daw l-istejja li jkunu antiki mhux ta' żmien id-drones u hekk li huma li ġollu mill-ġurnata hemm ħafna traffic fl-arja, fim? Mhux hekk, anke ma kienx ma satellita ma kienx. Jiena dik naħseb UFO ngħidlek. Jekk kienet daqshekk fil-baxx żgur mhux satellita. U kbira, Kemm tagħmel estimazzjoni ta' kemm kienet kbira? Il-qiegħ tagħha xi 100 metru, ground tal-futbol. U kienet 5 solari l-fuq minna ġifieri dik ġet magħna ara kemm jikber il-qiegħ. Ġifieri ma bdejx tara minna ħall-oħra inti? Le, ma rajt forma ta' ċirku fil-qiegħ, iswed iktar midlam u tem kien ċar kristall. Ġifieri sajt tara ċ-ċirkonferenza tagħha ma kbira ta'. Interessanti, Astja. Mbagħad marret fuq ix-xajra niftakar. Aħna għamilna xi 10 minuti ġifieri qas ngħidu nofs ta' kelma da. Interessanti ħafna. Għax hemm ħafna esperjenzi li jiddiskrivu l-istess ħaġa li tgħid inti u ħsejjes xejn. Xejn blaħos xejn di. Laqqas waqt li miexja xejn. U meta telqet x'għamlet jiġifieri? Dejjem mbagħad kienek sakemm ma bqajniex narawha. Għax ovvjament meta timxi għadex kieni. Fuqkom hekk. Fuqna di, waqfet fuqna. U mbagħad telqet. Għamlet xi 40 sekonda, aħna ovvjament imbelejn. U mbagħad bdiet mixja bil-modek. Blaħos sakemm ma rajniex iktar. Hemm sejjer żball dak kienu ġabu xi ħaġa fuq il-gazzetta. Għax rawa xi nies oħra. Nfittxu għadi mi? 2012. Forsi nsabuha. X'kellek jekk imbagħad bħala esperjenza? Mbagħad esperjenzi id-dar jiena ħaw ġieli kont inkun il-posta sieħbi u minn day one metlu hawnhekk hawn xi ħaġa. Għalli ma tinħoss xejn. Għatlu ma nħossni, jisni presta ġo sidri. Insomma, darba waqt li reqdin xuħat l-attaraġ u passit qal ħafna. Wieħed ġo wieħed. Għatlu għed tisma bħali għalli iwa.
Għetlu tara ċaħna mannix u taħdejna mandomx lanqas. U għaddiet. Kont nħoss il-kesħa għandu koll. U kont nisma Grandfather Clock edoq. Issa da ma konx nisimgħu kull-jum. M'għandux pattern edoq blamment. U sieħbi ma kienx jisimgħu. Issa jinqatmet lu xej. Għaxin kont naħseb li normali, ma mbatet kif ma jiddoqx kull-jum da. U darba niftakar ħandaħal DVD-ek u għet nisimgħu jien. U għalli għet tisma' pali, għetlu xinu jien. Għalli Grandfather Clock, għetlu li nisimgħu. Għalli m'għandix Grandfather Clock għaw imma ta' xin għallek ksaħt. U niftakar ħriġna l-barra u ma tħallniex l-ura dak il-lejl. Għalli inti ħlek tisimgħu għetlu li 4 xhur naħseb. Allora, għalli ma tgħidlix għatlu ma jennaf li inti m'għandekx, tli għalija da normali. Tlu li sena pax ma jdoqx kull-jum. U mbagħad ma konniex bqajnem insomma f'dak il-post, jien ma kontx bqajtek morem. Imma Wittelajn, xi ħaġa kien fejn semmejt li inti l-faċċa tal-oħra ġifieri. Hemm storja oħra tal-istess hemm dil-persuna tgħidli li qalt insomma li dan hawn ġorakna partikolari, is-solari kollha, dejjem ħossu kesħa stramba, mhux normali ġifieri. U mbagħad eżempju ħsejs ta' bibien jingħalqu jinfetħu ġifieri waħedhom billej u anke matul il-ġurnata. U kellhom naqa' ħsejs naqa' strambi wkoll li jiddiskrivi fil-fenomenu bħal boċċija u hekk. Ġifieri min jaf jekk hux xi ħaġa normali jew xi ħaġa paranormali jena għafa kien stramba. ma nafx da. Ma jisir trik jek naqra biex. Il-triks taru l-fenomenu jizak ma tistax taqbat lu pattern fil-verita. Ne, mxie. Bxie mod. Għax kif taqbat anka xienza, kemm hawn xienza u teknoloġija ma ħadd ma wasal għal-conclusion għadu. Nifhem min jaf, forsi jaf. Jew min jaf il-verità ma jgħidu xejn ukoll. Hemm ħafna misterji. Hemm ħafna u question marks. B'xemm iktar. Oħra, kont inkun ansieħbi ukoll, kesħa tremenda anka fis-sajf ġifieri. U kien jgħidli kemm hawn bartu f'kamra partikolari qed wen. U darba il-maħta The Crying Child għandu pittura ta' The Crying Child. Għatlu kemm miżabiħa del-pittura tifelek b'dema. U lejla naqranna. U fitxejt fuq għaxina qalbitni l-kurzita ħassejt jisni konnessjoni ma del-pittura jen. Fitxejt fuqa, ma tantx dejt nsib affarijiet sbieħ li jisa tiġi kers minn għandu del-pittura u hekk. U għetlu ismek kekku hekk. Għalli sissa. Dili għawna qasra dil-kesħa tremenda li nħossu. U da u x'sibt nafu għax jena di l-ewwel darba li smajt fort. Di sajjan bażikament li Mirko għandu xi wieħed ukoll. Direk il-kaziet li rajt li kull min ikollu din il-pittura, sfortunatament, iġor ċertu kers maħħa. Issa emmin ġrawlu ħafna affarijiet ħżiena fi żmien qasir, sawa emmin forse kallu xi mart jew hekk fimt. Kull min kollu dil-ostesanta. Hemm ċans. Jew pittura. Pittura di, da portrait ta' tifel b'dema. Daqs ix-xi portrait. U li mhux bil-kiegu, daqs mobile. U hemm minnhom forsi kbar mela. U dik jekk minister żball anke kienu ħarġu l-ommu u l-oħtu, hekk dik hemm xi storja. Di fl-Ingilterra jemnu li kull fejn imur ir-ritratt tat-tifel taqbad id-dar bin-nar. Infatti il-pittur istadis kif jemnu imma l-pittura jekk itti għannar ma tawx id-dum ħafna. Insomma l-sieħbi kellu 7 snin il-familja tiegħu t-esperjenza nara koroħ, ċont nidħol fid-dettal. U għetlu ħles minna. Ġifiri, f'dawk il-7 snin il-pittura xorta kena ta' dem. U għaddeċa li ħles minna u prova jti għannar, ġo għalqa, tiħu, imma ma titmermirx. Anka tiner kien garala. Għalli veru li għet li mela di, li d-dumma tiħu. Għatlina kontrajt fuq il-reċerka, sajn għat ma kelli. U ma ta' kien ħija l-pittura, il-kessa kienet telqet sajjan. Asti interessanti di. U kessa kbira, ġiviri.
isu kesħa shivering li tinduna li jisa hemm preżenza. U per eżempju ġifieri daw kienu għedin daw 3 portraits, u xekket tgħid inti. Da wieħed kellu portrait wieħed. Daw kienu setta 3 portraits. Kienu setta familja jekk minn istejjer żball. Allora mbagħad per eżempju l-oħrajn ma jagħmlux l-istess Fuq l-oħrajn to be honest ma fitxejx, imma fuq it-tifel hemm ħafna każijiet li eżattament ġifieri. Ejwa le, U hemm ħafna l-Amerika l-każijiet. Fajni ġarrebit u l-oħra m'għandix abtit, amma. Kontrajt ħafna każijiet. Interessanti. The Crying Child, tidħol. Kont teħles minn xi ħadd. Ma. Ngħidlu ħanħobbok. Għal-bala jekk ismani għala jekk kif naqbad ngħidlek. Da jeżistu. Fil-folklore hemm li ċertu affarijiet bħal voodoo affarijiet oħra joħolqu daw il-misħebs. Hemm prova għandekon le fuq voodoo. Fuq ma nafx. Jo fuq kers għandekon. Jedna għad fix il-ħaġa, għedna grey area. Iktar hemm tista' tispjega pereżempju meta tagħmel meditation fuq l-ilma. Fimt meta jibda l-crystallization ta' meta jifriża. Dik hija xi ħaġa stramba wkoll. Però jena agrerja ma tistax tikkonkludejti huwa daw l-affarijiet. Aħna l-inna waqfuna mill-inkomplu niżviluppaw. Xi ħaġa ġara bil-fors. Titarbel ifhem il-ħaġa hija. Għax għalfejn aħna nużaw 5% biss. Għax forsi kapaċi nużaw 8 u jekk nużaw 8 min imexxi l-awtorità tad-dinja jiġi bla saħħa, ma nafx. Mhux eżattament, il-problema da meta inti għandek is-set u s-setting ta' fejn tkun twilit u trabbejt. Fim? Dik hija. Ja tagħmel ukoll kif naqbad ngħidlek. Il-kultura minn fejn ġej inti kollox jgħallemu. Dik li żomm il-bniedem daqsxejn lura milli jevolvi u jaħseb barra mill-kaxxa. Iva, ma l-iktar bnedem intelligenti kemm jista' juża 6 minn moħħu, 7. Ma naqgħodha misconception fuq ukoll. Ma alright, ejja nagħmlu nassumu li bniedem ħajuża l-kapaċità ta' moħħu kollha. Sawa. Short at the end of the day. Ma tistax inti tiskopri kollox. Għax l-univers. Le, ma tiskopri huma endless. Endless il-ħaġa għax imbagħad tibda taqa' ġo ħafna teoriji differenti bħal pereżempju naf mela rajt mela qegħdin ġo simulazzjoni u hemm xi ħaġa akbar qed tikkontrolla dis-simulazzjoni. Daw li tikkontrollaw is-simulazzjoni min ħoloqhom hemm xi simulazzjoni akbar. Eżattament, u da bħal meta jekk hemm Alla, mbagħad il-Alla min ħalqu. Fim? Hemm ħafna tispiċċa jien naf ġimbagħad ix-xjenza għalhekk tgħidlek li jisma' kollox kombinazzjoni u mhux programmat. Imma mbagħad at the same time, x'inhu s-sinifikat li din ġo dal-univers għaddejjin ġo għall-plistele. X'inhu l-meaning eżatt, u daw id-dimensions u hekk. Allura għalhekk dejjem ngħid jiena l-ħaġa li hija li isma' daw is-sigriti tal-univers u xi tfisser li inti uman kollox irid joħroġ minn dal-fenomenu tal-paranormal u s-sopranatural. Amma n-nis ma jifmu n-nis jifmu eżempju li dak kollu bullshit, what the fuck. Amma immaġina inti jekk aħna din ġodi l-ostja simulazzjoni. Fimt? Jew din ġo xi ħolma ta' xi kreatura, ta' xi entità. Tkun fucking stramba, men. Għax jekk taqgħod tara xejdulhom tal-li meta jiskenjaw il-moħħ bħalissa, jisu l-univers, men. Nek tara kifejat il-pattern jek ta' meta jiffajri għal-moħħ jisu l-univers. Kollox connected nemmen jen, ximot. Hija xi ħaġa fucking stramba. Mhux hekk, u jiena ikolli ħafna deja vus jien. Ma nafx jiġifieri xi jfissru eżatt id-deja vus, ma jkollha ħafna minnhom. Premonitions. Hija xi ħaġa jew dik li komuni le. Hija komuni hemm ċertu riċerki li juru isma' jista' jkun li il-moħ jirreġistra f'rittart allura tiġi bħal deja vu. Mbagħad hemm studju ieħor li jgħidlek isma' jista' jkun li jkun hemm skip bħal Philip K. Dick. Philip K. Dick dak li ħadem li kiteb il-ktieb għaw Blade Runner. Daka
kien way beyond, fimt ġifieri meta jiġri d-deja vu su jinnaf bħal Mandela effect, jkun hemm xi time settings, jkun hemm biddel xi variable minn ġo simulazzjoni. Alright. Allora inti jkollok dak id-deja vu jew Jiġru ħafna jien. Issa, esperjenza oħra sajjan, diġrat fuq ħabib tiegħi. Ejwa li ħadd. Da xi 17 sena ilu. 2009 mala jiġu. Xi ħaġa 17 sena ilu. Kienu marru ġo farmhouse Għawdex. Alright, l-istess farmhouse. L-10 għajn silem għalli. Sawa, xetlu rekon daħħilin għandi dejl il-bira għalli. M'għandix jisimha l-istess. Alright. Kien jisimha? M'għandix jisimha. Tistgħu tfittxuha. M'għandix jisimha. Għalli morna feja, għalli ommi missieri u hija kienu waslu hemm qabli. Għalli jien wasalt wara, ommi x'in daħlet ġol farmhouse mal-ewwel ħasset illi mhux qegħdin weħedhom u ħasbet li hemm tal-farmhouse jew forsi il-cleaner għalli xejn affattu. Għalli jien fil-għaxija ġejt biex norqod, għalli u kelli ħorma ċara niftakara. Għalli qiegħed kokka miexi ġo passaġġ baxx, għalli x'in ġejt mat-tarf, għalli kien hemm solaroli u ġobit ħanara ġuvni u tfajla fejn xulxejn mal-art minnu din mejtin. Għalli bdejt nisma' ħafna ħajjat ta' agonija, għalli u qomt fil-ħolma, di fil-ħolma sawa, għalli qomt, għalli ndonajt li qiegħed fi sleep paralysis, għax ġismi ma jistax jiċċaqla, għalli u fit-tarf ta' fejsi rajt mara dara lejja, xara twil iswed bin-night dress. Għalli ġejsti għalli u nżil norqod fuq is-sofan. U fil-ħodu ma qatlu x'inti tagħmel rijad fuq is-sofan, għalli issa ngħidlek għax għandi n-nas. In the meantime kien hemm ħuħri qiegħed fl-istess kamra, kellu 13 sena. U l-ommu Alla ma għadni kemm rajt mara kera ħafna, xara twil iswed, tħares lejha bin-night dress fejn il-bieb. U da sieħ biex insama hekk. Għalmela mhux qed nitġennen jien. U Alla l-ommu. U għalli tlajt fuq, għalli kien hemm bathroom bil-ġakuzzi, għalli u kien hemm it-terrazzin li għati għal-barra. Għalli jiena għalaqt it-tija, għalli għalbejt nħoss rġati ċassa lejja, għalli ma bdeċ nħoss nekondu xej. U tzijuħ kien għallom li ra l-istess mara fuq it-terrazzin. Ma għallom xmal-ewel biex ma jfottix part speċi festiwek. ċerdi l-mara rawat let minn nies, bl-istess libsa, bl-istess. Sej strambi u hekk xejn jew dawk biss esperjenza. Ġast l-sleep paralysis ta' dak. L-sleep paralysis ta' sieħbi għalli kienet intensiva, ma għalli u l-mara rajta ċara bil-qeda fuq it-tarf tas-soddajn, dara lejja. Bħala ħsejjes ma semmilix. Ta' tsijuħ li raw koll u xentel u ommu għamlet xi riċerka għalli u sabet li din il-farmhouse famuża għal dawn it-tip ta' affarijiet. U xa 7 snin ilu, da sieħbi kien inti tkellem ma' sieħbu fuq ix-xogħol. U għallu aħna morna ġoddar farmhouse Għawdex. Għallu blisem ta' s***la. Għalli ma tkellimx sieħbi. Għallu xinqala, għallu konna grupp, għallu u waħda minna, f'daqqa waħda, għabdet toffendina, ġieta saħħa ta' barra minna u trid tiġġildilna kollha. U għalina tant kemm kella rage ġo fija li ntilfet minn sensija u ħadu għal-isptar. Daw ħasbu għax forsi kienet naqabi drink, ma kienx affattu xejn għamet, ma tiftakar xejn din. Fili jissu kienet possessed, ma naqx fajtek il-kelma. U sieħbu xejn beda jgħidlu xisema d-dar, jgħak għallu sman għallu d-dar jisema għallu d-dar. Fija bitħan terna terrazzin fuq bil-kamra tal-banju bil-ġakuzzi. Għallu ġdik, għallu perfettament. Għalli ġiferi di, mux kombinazzjoni. Kieku għanna nsipli minix, jgħajna nibda nikrija. U l-sihbi għatlu l-kirja kienet baxxa, għalli kienet baxxa ħafna. Għatlax normalment jgħidu li ma ta' jkun hemm xi dar jew farmhouse li tidher entità jew hemm xi ħaġa mhux posta tkun baxxa biex tikrija. Stja interessanti, l-istess farmhouse fit-tix tawni?
L-istess farmhouse L-istess farmhouse, għandi 4 stejjer oħra, ġifieri ta' Gaetano hemmhekk ukoll. L-istess waħda. Għax wara skoprejt fejn jiet il-postu. Isma. Dawk id ġiġ binniet fejn xulxin. U hemm ta' Fabio kollu u ta' Kit. Ġifieri dawk diġà ħadni ħana ġu l-istess farmhouse di. Immorru fi Amerika, ta'. Da xemmer, ba jedu. Hemm għadha mi. Fejn il-post? Asri. Hemmawx, bidlet l-isem reġgħet ukoll. U kien hemm xi waħda ta' tuni ċans Ħassib post waħda biss fuqha. Post waħda biss ħassib. Fuq l-internet. Hemm xi waħda ta' wkoll. Ix-xara qed insib. Ma x'ismu Boutique Hotel li sa. Le, ma mhix l-istess waħda. Nirringrazzjak ġbin tal-qajt l-istedina tagħna men. Kienet vera kien interessanti u nispera li sibuha interessanti wkoll in-nies. Xej, grazzi lilek. U nixtieq kieku jekk tgħid isħabek men jiġu jirrakkontaw Issa nipprova nikkonvinċihom. Vera kien interessanti. U qabel ma nispeċaw kelli esperjenza oħra. Ija, għax jabdu naqbad niftakar konna wid babu. Rejt. Konna xi grupp ta' xi 20 ta' ġifieri. U waħda minna infaqat tikbi għaltinni għanitlaq xed nibżan wera. Għalfejn ma għaltinnix kella biza kbira. Tela tlaqna, u morna, ċerċ statajta fil-ħodu. Inżilna wetelajn, għadna għal-kwit, unstama orgni. Orgni, ġifiri il-ħos l-instama kien kbir. Saħna kolla, saħna dejjem barra, għatma smajna jgħanda l-orni. Kien ġej mitriq però tal-mużew u hemmhekk hemm kappella li xejn tidħol kien hemm labbatejni ikkantaw fl-antik, ġifieri 99% jaf kien hemm xi orni f'dil kappella, imma dan stemma minn dik it-triq ġifieri. Mużika jew? Mużika, orni. Astja, interessanti. Stemma ħoż kbir, ksaħna ġifieri tlaqna kollha d-dar. Darbtej, flej. Mamma. Interessanti skom kelkom il-ħiċ. Lek, saħna, għax għatma smajna, għana dejjem barru konna nkunu. Naħseb, da bħala esperjenza naħseb li kelli. Interessanti ħafna. L-ewwel esperjenza li kellna, tiftakar dak li konna ġibna hekk. L-ewwel x'ismu interview. Dak jisemmi li naħta ħaddin li jisma' bħal orgni wkoll. Jew tromba, tiftakar? Għalilna. Saħħa kbira nsama. U jekk trid l-aħħar ħaġa naf persuna għamlet past life regression. Jiena laqajtek ma. Ejma, kellimtu għalli bħalissa mhux jagħtaw Malta għalli ma nipprova nirranġalek. Ejwa, għandna suppost għandna nintaqgħu jiena Andrew. Past life regression ili ħafna biex nagħmel għandi ħafna questions u forsi nipprova nsib l-answers tagħhom permezz ma nafx kux one session it's enough, imma nixtieq nagħmilha ħafna. Naf persuna li għamlitha, sa del persuna ndarba affarijiet dejjem tgħidli li top tippreferi s-subien iktar mill-bniet. Jiddejqu għas-sorijiet għal ma nafx l-ma raġuni l-Ingilterra ma telqaħħa bl-ebda mod, mhux in-nies il-post. U jdejqu ħafna l-band li ma tajċeċku dak il-ħoss. Sawa, ma il-band li ċeċku, is-sorijiet tippreferi s-subien u l-Ingilterra id-dejjaqa. Għalmet past life regression u rat ġenti tara waqt li għattamela. Soru għat li tifel fuq bandla l-Ingilterra. Issa, ma nafx, emmek għalli. Jekk eżempju jien naf ta' riċerka naqfu għal-ħagġa. Jaf issiba naħseb jekun hemm tittam riċerka intensiva. Mala, x'min jaf kemm hemm każijiet. Mhux jekku. Każijiet ikun hemm imma it would stood out li soru tkun. Soru għat li tifel fuq bandla fl-Ingilterra. Fuq bandla aktar replay l-era modern, no xek? Min jaf, ma nafx meta għamlu l-bajn. Asja, ma nafx, ma naħseb ilhom meta jisena jien. Għalhekk qed ġieri meta jisena law, żur ħassib xi rekord u ta' soru tmut stand out il-ħaġa, ġifieri
Għax kien hemm nies li jagħmlu past life regression u jagħmlu konnessjoni ta' xi affarijiet u jiskopru kif prova jiskopri fi kollox. Mi? U skopra ħafna. Teskopra, hekk jgħidu. Ġifieri hija fucking interessanti. La jena nixtieq nipprova ħafna. Titħajr tabela ma hekk jew Jinnaf. Max. nċibu l-lendru. Ma naħseb nissa naqra jek, to be honest. Għandek raġuni fem. Għamma tkun interessanti kieku. Nirringrazzjak ma. Xej, grazzi lilkom. Grazzi. Għal-gost nitkellem ma'. Tanti uħal, kienet interessanti. Thank you, Zajan.